kemm nixtieq li ninvesta o Ġesu sagramentat fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandunat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kemm nixtieq li l-ukkelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jarfux biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek irrid nagħtiha bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu u Ġesu qatla tinsini fidew tama kattar fija bin-nar ta' mħabbtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Skont il-fema għal bżonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kull li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Tarbinna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni, fiċ-ċokontana nitolbuk biex aħna li jiċċelebrajna t-tifkira tal-Verġini mqazza Marija Omm Alla imnisla mingħajr teba ta' dnub, ikun jistoqilna għal dejjem il-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Imbirku l-mulej.
Nsibu paġna 57. Umma bil-wifqa, bat inkomplu bl-istess paġni 57 u inkomplu. Paġna 57, 57. O Allah, eja ehli hisni, muhulej fi teşenni. Gloria lil-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen, alleluja. Alla l-qawwi kif il-ħlejja, tnislu kelmtek fih dal-ilma, int qassamtom xi ħud fl-ajru, iżda oħrajn fl-imwieċ ħallejthom. Tajt lil dawn ix-xmajjar l-ibħra, ma smewit lil dawk xerritom, biex sewfu sew taħt jiżedu, għalkemm jafu bidu wieħed. Nitolbuk mulej biex aħna li bil-mewx tad-dem tnaddafna, ma naqgħux fit-tajn tal-ħtija, ma nerfgħux tal-mewt it-toqol. Tħalli nixbidnu b'nitafġu, jew nintrefgħu bina nfusna, biex lan nsiru fraq quddiemek, lanqas nieħdu xi tiżbita. Isma' talbna missier twajjeb, u int waħdini tiegħu daqsu, li ta' dejjem jisaltnatkom mal-Ispirtu faraġ tagħna. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Jien sejjaħtlek u int fejjaqtni mulej, infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għax irfajtni u ma ferrax li dewwa tiegħi bija. Mulej alla tiegħi jien sejjaħtlek u int fejjaqtni. Mulej tillajt li mill-mewt ir-ruħi, listni minn dawk li niżlu fil-ħofra. Għamlu lil mulej ħbib tiegħu, faħru l-isem imqaddes tiegħu. Għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda mor sħiħ li mħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwija jgħat ta' ferħ. Mela jienet fl-aħjar tiegħi, żgur li qatt ma niċċaqlaq. Mulej bil-pjaċir tiegħek fuq muntanja qawwija qedni. Imbagħad ħbejt wiċċek minni u jien tħawwat tal-kollox. Lilek sejjaħt mulej, lil sidi tlabt il-ħniena. Xtieħu int jekk inkun mejjed, jekk jiena ninżel fil-qabar? Sej faħrek forsi jitrab, sej xandar il-fedeltà tiegħek. Ismani mulej u ħenna għalija, kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt li fis-sfin l-għali tiegħi, neżżajtni minn niked, bil-ferħ għażimtni. Għalhekk ruħi tannilek bla qiegħda, mulej Alla tiegħi jinfaħrek għal dejjem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Jien sejjaħtlek u int fejjaqtni mulej, infaħrek għal dejjem. Ħini l-bniedem li jebda ħażen ma jodlu l-mulej. Ħini l-bniedem li ħtijietu maħfura li għandu id-dnub tiegħu mistur. Ħini l-bniedem li jebda ħażen ma jodlu l-mulej u ma għandu ebda erq f'qalbu. Jien bqajt siket u infena ġismi, jiena u nokrop il-jum kollu. Għax lejlu nar it-toqol ta' jidek fuqi, saħt infniet bħal bisħana tas-sajf. Id-dnub tiegħi jinstqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jienet quddiem il-mulej nistqar ħtijieti
u int firt li l-ħażen ta' dnub. Għalhekk kull min hu twajjeb hekk jitlob lilek jitlob fi żmien in-niket, jekk ifuru lil mijiet kotrana lilu qatt ma jilħquh. Int kenna għalija mit-taħbit tħarisni, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Nagħlmek u nurejk it-triq li għandek tieħu, inwissik u nżomm għajnejja fuqek. Tkunux bla sens bħaż-żiemel u l-bal li bil-ġridni trażżanhom biex jirnexxilek tiġbidhom lejk. Ħafna huma dbatijiet tal-ħżiena, iżda min jittama fil-mulej jitħaddam bil-ħniena. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej, għajtu bil-fer intom il-koll ta' qalbkom safja. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Ħini il-bniedem li jibda ħażen ma jgħodlu il-mulej. Il-mulej Alla taħ is-seta, il-ġieħ u s-saltna u l-ġnus kollha jaqduh. Niżuk ħajr mulej Alla li tista' kollox li jintu li kont tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus imtlew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek u wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Lil-qaddisin u l-dawk li jibżgħu minn ismek, kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twadda fil-barra dak li jixli l-ħutna, li lejlu nar jixlihom quddiem Alla tagħna. U ma ħarġu rebbieħa fuqu bis-sakka ta' demm il-ħaruf u bis-sakka tax-xhieda li taw. U xejn ma użew ħajjithom, hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Il-mulej Alla taħ is-seta, il-ġieħ u s-saltna u l-ġnus kollha jaqduh. Ifirħu wkoll jekk issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġ tgħaddu minn niket ta' ħafna provi. Hekk is-sinċerità tal-fidi tagħkom li tiswa wisq aktar mid-debb ippruvat bin-nar u li jintemm, tgħaddi mill-prova u fl-aħħar ikun jistħoq ilha t-tifħir u l-glorja u l-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Intom lilu ma rajtuhx, imma tħobbuh. U waqt li issa temnu fih, għalkemm ma tarawx, tifirħu b'ferħ li ma jitfissirx u ma jitqies, u hekk tiksbu lan tal-fidi tagħkom, is-salvazzjoni ta' ruħkom. Intom lilu ma rajtuhx imma tħobbuh, waqt li issa temnu fih għalkemm ma tarawx, tifirħu b'ferħ li ma jitfissirx. Eżis aħna nadin xorti ux tassew illi noqogħdu fil-preżenza ta' Kristu, fil-preżenza mistika tiegħu. Il għaliex aħna ma nistgħux naraħ bl-għajnejn tal-ġisem imma nħossuh preżenti fostna bl-għajnejn tar-ruħ. Dik ir-ruħ illi tħares fil-fond u l-ħarsa tagħha twassal fil-qiegħan tal-art u fl-għoli tas-smewiet. Il-bniedem tal-fidi jara affarijiet illi il-bniedem li ma jemminx ma jarax. U mhix immaġinazzjoni, hija assigurazzjoni fil-qalb illi nattina ċ-ċertezzi. Min m'għandux fidi jista' jitkellem dwar xi tfisser tħares il-bot. Il-għaliex kif qal kemm il-darba persuni kif qalu forsthom Eugenio Scalfari li kien l-editur tal-ġurnal, fundatur ukoll tal-ġurnal Ir-Repubblika, f'diskorsi f'kollokji li kien jagħmel mal-Papa Franġisku biex jipprova jifhem ipoġġi taħt il-lenti xi tkun il-fidi fin-nisrani. X'inhi il-fidi fil-bniedem? Mhix xi ħaġa fiżika, mhux tgħid qiegħda fil-qalb, imma l-fidi hija don li titħawwel li tagħtik ċertezzi u tassigurak illi Alla huwa fik u Alla huwa preżenti għalik u int preżenti għalih. U li kull nifs li tieħu
u li kull pass li tmiet fil-ħajja tiegħek u qed iħares lejk u jridu minnek u jippermettih għax iridu minnek. Waħna nemmnu dan kollu bil-fidi. U l-bniedem tabla fidi jemmen bil-predestinazzjoni, jemmen bix-xorti ħażina, jemmen fir-rieda tiegħu, għaliex l-antikitana kienu dejjem jgħidu jekk is-Sinjur Alla rejt aħna nagħmlu hekk. Ma kienitx idjoma li jużawha, ma kien istqarrija tal-fidi. Jekk dan jgħaddi kollox mill-provvidenza tiegħu, jekk mhux se jgħaddi aqqas aħna ma rridux. Jekk Alla jrejt, jekk Alla jrejt. Imma dik hija espressjoni tal-fidi tagħna. Għax aħna dak li ma jridx Alla minna aqqas aħna ma rridux. U għalkemm il-moħħ tagħna joħlom u jippjana, jekk mhix fil-pjan t'Alla, bil-fidi mhux se naċċettaw. Għalhekk għandna mhux se ntiru bil-ferħ imma għandna ċ-ċertezza u l-kuntentezza. Illi l-għan tal-eżistenza tagħna sa nilħquh. Jien illum nerġa' ndur għal dik il-frażi tant sabiħa meta konna nitgħallmu l-katekiżmu ta' San Piju 10 u kienu jgħiduna għalfejn ħalqek Alla. Ħalaqni biex narfu u nħobbu nservih, imbagħad immur ingawdih. Ġa fiha tiġbor rikkezza ta' għandna teoloġiku kbir. Ħalaqni biex narfu, nħobbu, naqdih u mbagħad immur ingawdih. Min sabiħa. U kemm importanti li din ħaġa nżomma ġa moħħi, ħalli fil-ħajja tiegħi jien ngħid jien qiegħed naraf lil Alla, jien qiegħed inħobbu fl-għemil tiegħi, jien qiegħed inservih, jien għandi ħeġġa nixtieq immur ingawdih lil Alla fejn għajn qatt ma rat, widna qatt ma semed. Naħnu nippruvaw ma x'ħidkom din il-ġenna x'ħidkom, ma nistgħux nimmaġinawha għax ma taqax taħt is-sensi tagħna. Tmur lil minn kull ma nixtiequ, minn kull kien ngħidha bl-Ingliż expectation, minn kull ma nistgħu nimmaġinaw u naħsbu li jgħid. Jiġifieri meta San Pawl qal dik il-frażi lilin. Eżis ejjew nifirħu li l-Mulej jilqana f'dawn l-udjenzi sbieħ ta' talb u jħallimna u jwettaqna fil-fidi ta' din il-ġrajja sabiħa li għad isseħħ fostna meta narawh wiċċ imwiċċ bil-wieqfa. Responsorju qasir. Il-Mulej temana b'qamħ mill-aħjar. Il-Mulej temana b'qamħ mill-aħjar. Xebbana bil-għasel mill-blat. B'qamħ mill-aħjar. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Il-Mulej temana b'qamħ mill-aħjar. Il-Mulej niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Għal-min rejt il-klim tal-Magnificat qiegħed paġna 12. Ruj tfakkar il-kobor tal-Mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħtajnek fuq ċokon tal-qaddija tiegħu, iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ liħini. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu li sem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' Driju xerret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ixkejkni. Mela kull ġejt lil minu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħasib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Għal-mawijiet lill-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien il-Mulej niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla iċkejknin. Alla u lajnuna tagħna, it-tama kollha tagħna qiegħda fih
infaħru b'qima kbira ngħidulu mulej ħares lejn ulidek. Mulej ħares lejn ulidek. Mulej Alla tagħna, Inta għamilt patt għal dejjem mal-poplu tiegħek, għatina grazzja li niftakru dejjem fl-emejjek kbar tiegħek. Mulej ħares lejn ulidek. Għamel li s-saċerdoti kollha tiegħek ikunu perfetti fl-imħabba, żomm il-fidili tiegħek dejjem mawda il-kol fi spiritu wieħed bir-rabta taslim. Mulej ħares lejn ulidek. Kun fostna biex is-soċjetà tal-bnedmin fuq l-ard nibnuha flimkien miegħek, tħallix li aħna l-bennejja inkunu tabatna għal xejn. Mulej ħares lejn ulidek. Ibad ħafna ħaddiema l-ħsab tiegħek, wassal il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha biex ikabru ismek. Mulej ħares lejn ulidek. Il-qal il-qrabatna u l-benefatturi tagħna mejtin fost il-qaddisin tiegħek, għatina li ngħixu bil-qdusija biex nistgħu nissieħbu magħhom. Mulej ħares lejn ulidek. Preżentaw l-murda kollha tagħna llum dil-ġurnata għażiża tat-tifkira tal-ewwel dera tal-Madonna ġewwa Lurt lil Santa Bernardina. Nies illi milquta mill-pandemija, nies li tilfu xi ħadd ta' żejs kawża tal-pandemija, nies li tilfu x-xogħol, nies li huma maħqura f'pajjiżhom għax m'għandhomx id-dritt tal-espressjoni. Tant u tant nies li jbatu. Ħalli l-Verġini Marija tagħtihom is-serħan u l-qawwa li għandhom bżonn. Nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li jinti fis-smawi, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna ġnubitna, palma nafru lil minu ħati għalina, u la danix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. U Alla inti qed tidwal fis-sema biex idawlu l-lejl, u wara jidlam tferraħ kull imkien bid-dija tax-xemx. Għamel li ma niltaqgħu ma jibda tfixkil tax-xitan dan il-lejl li ġej fuqna, biex għada ma sbieħ il-jum niġu qudiemek u nroddulek il-ħajr bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikom Alla li jista' kollox il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Dal-misteru arkubtejna ejjew mela naduraw, u qudiem ir-riti ġodda surit qodma jispiċċaw. Bit-twemmin ġo qalbna nħossu dak li sensiela jaraw. Il-missieri roddu liben qalbna kollha kull tifħin, lejhom madberik ta' qalbna imħabbitna l-fuq it-tin, lill-Ispirtu li ġej minnhom ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu għas-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
إيكم إمبيرك الله إمبيرك لسان مقدس تيوب إمبيرك يسوع كريست والله وفير وبنيدك إمبيرك لسان تجسو إمبيرك القلب مقدسة تيوب إمبيرك الدم عزيز تيوب إمبيرك يسوع في السانتيسمو ساكرامنت الأرض إمبيرك l'Spirito Santo Maria Santissima إمبيرك الأنثى Immacolata Concezione إمبيرك لسان فهر المولين توم جنوس خلا سيبوا وقولي خلا Maria, per grazia mia, il mulei mien. Imberka inti fost nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Maria Om Alla, itlob għalina midin bihi, issa fissija tal-mewt tagħna. Amen. Għal-benefattuta dil-Knisja ħajjinu mejtin, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Sema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu huma fis-slim il-lejla tajba l-kulħadd.